F'intervista mxandra anki fuq is-sit elettroniku tal-Gazzetta Independent, il-kap nazzjonalista Adrian Delia skomdu meta affaċċja b'mistoqsija li laqtitu fil-laħam il-ħaj dwar il-kwistjoni tal-profili Foloz fuq Facebook li għamel Julian Micallef ħabib sew tiegħu. Juma ilu deret storja fej persuna allega li persuni ieħor viċin tiegħek, Julian Micallef, kien qabdu biex jisegwi l-ex mara tiegħek u anka biex jagħmel fake profiles biex jattakka deputati li kienu kritiċi tiegħek. Kont taf li kienet jiġri hekk? Mhux talli ma kontx naf, talli ma nafx sal-lum. Dawn il-profili Foloz fuq il-medja soċjali huma parti minn storja li ħarġet fil-beraħ meta attivist nazzjonalist kiteb lil kap Adrian Delia u qallu li Julian Micallef qabdu jagħmel profili Foloz biex jattakka deputati li ma jarawx għajn majna mal-kap. Fl-intervista ma setax jonqos li għal dan l-aġir serju ta' xibka falsa li ħoloq dak li kien ħobża u sikkina miegħu, jiġifieri Julian Micallef, Delia iddefendih bruħu b'ġismu. U dak li jenat, mebda ċertazzjoni li minnu, anzi, jena naħseb illi assolutament mhuwiex minnu. F'dawn il-jiem tant kruċjali biex jisalva ġildu, Delia kompla jiftaħ in-nar fuq il-fazzjoni l-oħra dik ta' Simon Busuttil. Però mbagħad irridu nimxu l-qoddim u min l-intenzjoni tiegħu hija biss li jitellef li jagħmel ħsara, li jxekkel, allura dak m'hemmx iktar ħin xintilef u rridu nibqgħu mixin il-qoddim ħalli nagħmlu dak li għandna bżonn nagħmlu għall-Partit Nazzjonalista. U għatenna li wara nhar is-Sibt dak li mhux se jiġbdu l-ħabel tiegħu se jtajrulhom rashom bla ħsieb ta' xejn. Naċċerta lil kulħadd inserraħ moħħ il kulħadd illi d-deċiżjonijiet kollha ibsin kemm huma bsin li jridu jittieħdu dwar kull min ixekkel l-opera tal-Partit Nazzjonalista ħajtieħdu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.